Il-ħadd it-tajjeb. Illum 23 ta' April, it-tielet ħadd tal-Għid, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella ta' San George magħrufa bħala The Russian Chapel fil-Palazz tal-President Ħattart. Imexxi l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Naslu fit-tmiem din il-quddies. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Semmilkom mill-kappella msejħa Kappella Russa tal-Palazz San Anton. Ringrazzjaw il-President tar-Repubblika, Dr. George Vella, li laqana hawnhekk u ma jistax ikun preżenti llum u s-Sinjora tiegħu għax qegħdin għal-festa ta' San Publiu kif inhu xira, il-Furjana, flimkien ma' Monsignor Ċisqof. Għalhekk illum qegħdin hawnhekk aħna wkoll għaliex hawnhekk hawn devozzjoni speċjali lejn San George. Diversi ġbijat ukoll din il-kappella u din hija kappella li għandha wkoll storja sabiħa għaliex bdiet bħala kappella Anglikana protestanta, mbagħad saret ortodossa hawnhekk għaliex kien hawnhekk il-Grandukessa Marija Aleksandrovna tar-Russja li kienet miżżewġa lit-tifel ta' Reġina Vittorja u kienet residenti hawnhekk u ridet post ukoll fejn tista' tqim il-Alla u għalhekk ħames żmien hawnhekk kappella ortodossa sija kappella kattolika sabiħ li kien hawn denominazzjonijiet differenti fakkarna anki naħdmu dejjem mal-Knisja waħda. Hawnhekk illum nitolbu wkoll għal San George, jiġifieri dawk kollha li b'xi mod jew ieħor jisimhom George għall-President stess tar-Repubblika George Vella nitolbu għalih, għall-President Emeritus li ħadem ħafna ukoll restawr ta' din il-kappella George Abela, għal Dun George Mangion illi issa ilu snin jiċċelebra hawnhekk qed ngħid fil-kappella l-oħra, normalment ta' San Anton ilu 18-il sena u li għandu ma jdirhomx 90 sena Dun George Mangion. Nitolbu għalih ukoll u niftakru wkoll fil-Papa x'il-Papa isem tiegħu huwa Jorge, jiġifieri San George ukoll. Din però llum anki fit-tielet ħadd tal-Għid u anki l-kelma ta' Alla hija proprju tat-tielet ħadd tal-Għid. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-orda ta' sbawiet u
paċi frat il-nedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Messier li tista' kollox. Mulej jibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Messier. Inti tneħħi t-nubiet tad-dinja inna lina, inti tneħħi t-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li jed fuq l-lemmin tal-Messier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-Loli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Messier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żożija mġedda ta' ruħu biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmiem mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narajt il-50 Pietru flimkien mal-11 qam u qal lil-Lut bleħenoli: Nies tal-Ludija u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalemm, kunu għafu dan u isimgħu sewwa x'se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla ta'kom prova tiegħu permezz tal-mirakli u l-eġubijiet u s-sinjali li għamel bih fostkom, kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqulkom fidejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel u intom neħejtuh billi sallabtuh permezz tan-nies żiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħall l-irbit tal-mewt għaliex ma setax ikun li l-mewt iżommu taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuqu: Żammejt lil mulej dejjem qudiemi għax hu fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela blena il-sieni u ġismi wkoll jistrieħ fit-tama għax inti ma titlaqx fl-imwiet lil ruħi u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara t-taħsir. Inti għarraftni it-triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħalluni ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David. Hu miet u kien midfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Issa hu kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu jqiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmien tal-Messija u qal: La kien mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu mara it-taħsir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna il-koll xieda. Għalhekk issa li Alla qollih bil-leminija tiegħu huwa rċieva mingħand il-Missier l-Ispirtu Santu li kien imwiegħat u sawbu fuqna kif qegħdin taraw u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Salm risponsorjali flimkien mulej int tallimni it-triq tal-ħajja. Mulej int tallimni it-triq tal-ħajja.
Ħarisni o Alla, għax fik jien nistken. Jienet lil mulej, insidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żomm fidejk xortija. Flimkien, mulej, intallimni it-triq tal-ħajja. Imbirek lil mulej li tani l-fema. Imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm lil mulej dejjem qudiemi. Għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Flimkien, mulej, intallimni it-triq tal-ħajja. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fil-mwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Flimkien, mulej, intallimni it-triq tal-ħajja. Int tallimni it-triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-ferħ quddiemek. Hemm l-għaxqa għal dejjem flemintek. Flimkien, mulej, intallimni it-triq tal-ħajja. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, jekk intom issejħu missier lil dak li bla ma jħares lejn l-uċuħ jagħmel ħaq minn kulħadd skont l-emil ta' kull wieħed. Ejxu fil-biża' żmien tal-ħajja li qegħdin tgħaddu fard barranija. Kunu għafu li intom kontu mifdija mill-ħajja tagħkom fiera li ħadtu mingħand missirijietkom mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma jil-fidda jew id-deb, imma bid-demm għażiż ta' Kristu li kien bħal ħaruf bla għajb u bla teba. U kien ippreżdestinat sa minn qabel ma saret id-dinja, imma der fl-aħħar ta' żminijiet minħabba fikom. Bih intom temnu falla li qajmu mill-imwiet u taħ il-glorja. Hekk il-fidi tagħkom hi wkoll tama falla. Il-kelma tal-mulej. Iroddu ħajr il-Alla. Ġesu, fissrilna l-iskrittura, ħeġġilna qalbna int u tkellimna. Il-mulej ma'kom. Arriva l-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li 2 mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom, imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U hu qalilhom x'intom tgħidu bejnietkom intom miexja. U huma waqfu bħarsa ta' riket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom
jismu Kleofa u jieġibu qallu inti waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem. Ġara, staqsihom Ġesu. Qallu dak li ġara lil Ġesu ta' Nazaret li kien profeta setan fil-għamil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu, kif il-qassisieri kbar u l-kapijiet tagħna tawh fidem il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna kollha nittamaw li hu kien dak li kellu jifdil l-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. U ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa imma lilu ma rawx. Qalulhom Ġesu, kemm intom boloħ u tqal biex temmnu kull ma qalu l-profeti u ma kellux il-Messija ibati dan kollu u hekk jidħol fi glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, huwa għamil ta' birruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġalluh jibqa' magħhom u qalulu ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs qal il-barka qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed illi oħor bdew jgħidu ma kienx ibkebsa qalbna ġewwa fina huwa jkollimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-istess qamu u reġgħu lura Ġerusalem. Hemm sabu l-11 u l-isħabu miġbura flimkien u dawn qalulhom il-mulej qam tassew u der li xbur. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelba tal-mulej. Mulej int tallimni it-triq tal-ħajja. Dan hu illi llum tlabna fis-Salm li smajna wkoll il-San Pietru jgħid fit-tħabbira tal-Għid. U illum l-Evanġelju jurina lil Ġesu li miexi fit-triq ma' żewġ dixxipli. Nixtieq li dan ir-rakkont sabiħ naraw x'jgħidilna għall-ħajja tagħna, speċjalment meta nħarsu lejn dawn iż-żewġ dixxipli u nħarsu wkoll lejn Ġesu. Dawn kienu żewġ dixxipli mixjin diżappuntati, qalbhom maqtuwa. Dawn kienu qiegħdu it-tama tagħhom f'Ġesu. Kif jgħidu hawnhekk aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu isalva l-poplu ma issa dana għadda mill-passjoni u mill-mewt u issa hemm biss il-memorja ta' dak li għamel, ta' dak li kien u diżappunt kbir. Għalhekk mixjin il-bogħod minn Ġerusalem telqu minn Ġerusalem biex imorru fir-ħal ta' Emmaus
jiġifieri telqu mill-post fejn sar dan kollu u għalihom it-tama spiċċat. Nħarsu lejn Ġesu x'jagħmel Ġesu. L-ewwel nett l-Evanġelju juri li huwa Ġesu li jersaq lejhom mhux insertaw iltaqgħu miegħu. Ġesu jieħu l-inizjattiva u jersaq lejhom biex jimxi magħhom. L-ewwel ħaġa li jagħmel Ġesu huwa li jimxi magħhom fit-triq. Mixjin f'direzzjoni il-bogħod minn Ġerusalemm u Ġesu li d-dixxipli jridhom jibqgħu hemmhekk, jiġifieri mixjin ftit kontra li xtaqu minnhom lid-dixxipli, però Ġesu jimxi magħhom u jakkumpanjahom fit-triq. U l-ewwel ħaġa li jagħmel Ġesu qabel ma jitkellem huwa li jismagħhom u jistaqsihom. Interessanti li jekk imorru lura fl-Evanġelju skont San Luqa, meta Ġesu kellu 12 sena u intilef, ngħidu aħna ntilef fit-tempju, ntilef għax ma sabuħx u kien fit-tempju u ma dawn iż-żewġ affarijiet li jgħid l-Evanġelju kien fit-tempju man-nies hemmhekk u ma dawk l-għalliema jismagħhom u jistaqsihom. Hawnhekk hekk għamel Ġesu. Mexa fit-triq ma' dawn iż-żewġ dixxipli, jismagħhom u jistaqsihom. U nafu kemm hija ironika li qed jitkellmu fuqu u jgħidulu ma tafx, inti biss ma tafx lilu li kien il-protagonista tal-ġrajja kollha tal-passjoni l-mewt, inti biss ma tafx. U Ġesu jisma' u jistaqsi x'ġara. U bil-mod il-mod, Ġesu bil-kelma tiegħu jiftħilhom aktar il-viżjoni tagħhom. Biex huma jaraw mhux biss dak li ġar, dak li sar, imma wkoll jifhmu aktar, jifhmu mod aktar ċar skont il-kelma ta' Alla. U għalhekk Ġesu jfissrilhom l-Iskrittura u bil-mod il-mod jiżra f'qalbhom fjamma, il-fjamma tat-tama. U tantu hekk li meta waslu fil-post, dawn imxew mhux ħażin għaliex 60 stadju 11 kilometru qisu, meta waslu fil-post qalulu bqa' magħna issa. U nafu li jekk kif Ġesu qasam il-ħobs, jiġifieri hawnhekk ngħidu eżatt il-kliem li jirreferi għall-Ewkaristija qabad il-ħobs għal il-barka qasmu tawulhom, li jfisser dak li kien għadu kif spjegalhom, jfisser dak li sar propju fil-passjoni fil-mewt, dak il-ħin għarfuh u dak il-ħin ma bqgħux jaraw hekk bħalma qed nara lilkom, imma dak il-ħin fehmu li kien Ġesu ħaj. Propju waqt l-Ewkaristija. U nafu x'bidla saret, x'bidla kbira saret f'dawn id-dixxipli il għaliex jgħid l-Evanġelju li dak il-ħin stess qamu dawn illi qalulu lil Ġesu issa sar ħafna ħin u li huma wasal biex jintemm sabqgħu huma stess qamu u marru lura. Reġgħu għamlu triq lura li mxew biex imorru lura Ġerusalemm ħajatu l-aħbar illi Ġesu ħaj. Dan ir-rakkontu huwa sabiħ ħafna il għaliex jurina dak li jagħmel Ġesu fil-ħajja tagħna wkoll. Ġesu li hu ħaj. Li fil-ħajja tagħna fil-mixja l-ħajjitna lilna wkoll jakkumpanjana. Lilna wkoll jixtieq jgħinna. U speċjalment permezz tal-kelma tiegħu u permezz tal-Ewkaristija. Li lilna jagħtuna dawl fil-ħajja tagħna u fil-mumenti ibsa tal-ħajja ta' diżappunt, ta' niket, ta' dwejja,
ta' nuqqas ta' tama. Ikun hu li fil-ħajja tagħna jagħtina dawl ġdid, tama vera u jgħinna biex inqumu mis-sitwazzjoni ta' ħtieħ ta' qalb. Bil-preżenza tiegħu, bil-kelma tiegħu u bl-Ewkaristija. U għalhekk hawnhekk għandna propju il-valur kbir, f'dan ir-rakkont il-valur kbir tal-quddiesa li niċċelebraw li għandha il-kelma u l-Ewkaristija u l-preżenza reali ta' Ġesu u li anke fil-ħajja tagħna tgħinna biex aħna il-mulej jakkumpanjana fil-mixja ta' ħajjitna. Hawnhekk aħna niġu nofrulu l-mulej dak ngħaddu minnu. Kultant ikun ukoll it-toqol tal-ħajja, liebes tal-ħajja, id-diffikultajiet, id-diżappunti. Ma nafu li l-mulej lilna jagħtina qawwa ġdida, enerġija ġdida u jgħinna biex nifhmu li huwa ħaj u biex jagħmel minna wkoll ħabbara tiegħu li huwa ħaj, ħabbara tal-aħbar it-tajba. Fatt notaw li fl-eruq tal-quddiesa hekk ngħidu aħna morru fil-paċi ta' Kristu. Jiġifieri dak li għexna issa il-kelma li smajna li ddawwal il-ħajjitna, l-Ewkaristija li ħadna sehem fiha, dil-preżenza reali ta' Ġesu issa timlilna qalbna biex aħna mmorru mbagħad bħal m'għamlu dawn u nħabbru lill-oħrajn tassew dak li għexna. Nirringrazzjaw il-mulej ta' dan ir-rakkont sabiħ ħafna li jurina il-preżenza tiegħu fil-ħajja tagħna u nitolbuh biex aħna dejjem narfuh preżenti magħna. Niftakru li hu dejjem jakkumpanjana fil-mixja ta' ħajjitna. U niftakru li dak li jedna tlabna fis-salm għandu jkun dejjem f'qalbna meta nħassu lejn il-mulej ħaj, int tallimni it-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-ementek. Se nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art ta' kullu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bijaħsar kollox. Niżel bis-swewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum għammen bejn il-wiet skont il-kotba mqazza u tella s-sema qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu u lejli għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-iben li meqjum u weġġa' fl-imkien mal-missier u mal-iben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nisqar ma'mudija waħda għall-maħfra tad-nubiet nistenna l-qawma mill-nubiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek u għejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ejna mulej biex aħna niftakru li inti dejjem takkumpanjana fil-mixja ta' ħajjitna biex lilna tagħtina it-tama u tgħinna nkunu tassew ħabbara tal-ferħ tiegħek. Nitolbu. Tolbuk
għal-morda kollha fid-djar tagħhom fi splarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu mod speċjali għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom. Nitolbu. Tolbuk mulej biex aħna dejjem narfu, inħarsu u nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Lum festa liturġika ta' San George jiċċelebrawha l-komunità parrokjali ta' Al-Qormi kif ukoll ta' Għawdex, flakru fihom nitolbu għal dawn il-komunitajiet li tiċċelebraw il-festa ta' San George kif ukoll Furjana tiċċelebraw festa ta' San Publiu u nitolbu biex dawn iċ-ċelebrazzjonijiet jgħinu ħalli narfu aktar kif ngħixu tassew l-Ispirtu ta' Kristu li juruna dawn il-qaddisin. Nitolbu. Unek qegħdin fil-kappella Russa nitolbu ħafna bħalissa għal dawk il-postijiet bħall-Ukrajina li għaddejjin minn dibatija kbira minħabba il-vjolenza, minħabba l-ġlied, minħabba l-aggressjoni. Nitolbu wkoll għal diversi pajjiżi oħra wkoll bħas-Sudan u anki pajjiżi fejn għaddejjin bħalissa minn dibatija kemm in-nies tagħhom u niftakru speċjalment ukoll postijiet fejn l-insara huma perseguitati minħabba l-fidi tagħhom. Għal dawn kollha nitolbu. Isma'na. Nitolbu biex il-mulej jagħmel lilna strumenti tal-paċi tiegħu. Nitolbu. Niftakru f'dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fih danek u tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għamu lej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna.
sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħarruf tal-għid tagħna. Wara s-sagrifiċċju l-mewt tiegħu qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffrilek ilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jaqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Osanna, Flora Tismavil, Imbierek, Inġej, Bissem il-Bolej, Osanna, Flora Tismavil. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, il-ħabbru l-mewt tiegħek. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku u l-Arċisqof tagħna Charles, Prisqof ġew li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudsna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santunat, ikun it-tredient li fis-sema ta' fl-ard. Obsa ta' kull jum matina l-lum, aħfrinna l-bietna, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa tiegħek mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. Qed tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi tnubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi tnubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi tnubiet tad-dinja. Għatina paċi. Tanu il-ħaruf talla, tanu li jneħħi tnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Titfadda t-saħħa iżda kelma waħda u ruħi tkun il-fejda.
nitolbu fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem għatiħu wkoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebba bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Raddu ħajr blanna. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Kappella ta' San George fil-Palazz tal-President. Infakkarkom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna dalwaqt se jkun għall-beħ. Min jixtieq jakkwista minn qabel dan il-ktieb bit-tagħlim tar-rajj spiritwali tagħna u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.